Pajjiżna qed jesperjenza żieda fit-turisti Amerikani, magħrufa li jonfqu iktar flus minn turisti oħrajn waqt il-btajjel tagħhom. Ftit huma dawk li jqisu lill-Istati Uniti bħala post fejn Malta għandha isem tajjeb ma' dawk li jippjanaw xi btala u dan bir-raġun għaliex qabel 2014 għal 12-il sena sħaħ Malta kienet mingħajr rappreżentanza tal-Awtorità tat-Turiżmu fl-Amerika. Minn mindu reġgħet stabbilixxiet ruħha l-awtorità fi New York qed jinħass impatt maġġuri mal-aġenziji tal-ivvjaġġar fl-Amerika. Tul l-aħħar 3 snin, turisti Amerikani żdiedu b'34% li nefqu iktar minn 7,500,000 euro tul il-btajjel tagħhom. Riżultati eċċellenti meta nqisu li fl-aħħar 8 snin ta' Gvern Nazzjonalista mill-2004 sal-2012 pajjiżna ra żieda ta' 9% biss ta' turisti ġejjin mill-Amerika b'nefqa ta' ftit iktar minn 2,900,000 euro. Fl-istess waqt l-aħħar ċifri mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jikkonfermaw li bejn Jannar u Lulju ta' din is-sena turisti Amerikani żdiedu bi ftit inqas minn 20% meta mqabbel mal-istess perjodu tal-2015 bl-infiq tagħhom jiżdied bi 2.5%. U dan huwa biss waħda mill-konfermi tal-isem li pajjiżna qed jagħmel fl-Amerika. F'Jannar l-Uffiċċju Turistiku Malti fin New York ingħata premji fi 3 kategoriji tal-Annual Travel Awards, sensiela ta' premji magħrufa bħala l-Oscars tat-Turiżmu. U dan ix-xahar stess Malta tinsab fil-quċċata ta' 25 Travel Secrets, l-edizzjoni tal-ħarifa tar-rivista Amerikana The Lonely Planet, rivista li tolqot mal-1,300,000 qarrej Amerikan fejn il-Belt Valletta kienet deskritta bħala waħda mill-isbaħ bliet kapitali fl-Ewropa, kif ukoll irreferew għal Malta bħala sit ideali għall-għaddasa. Bla dubju li xi ftit minnhom jitħajru jżuruna.